Merħba il-Virtue, jiena Debra Ebejje. Father Brendan. U l-lum se nitkellmu fuq personaġġ importanti imma ħafna ma jafux fil-testament il-qadim. Il-personaġġ ta' Melkisedek. Flimkien mal-virtu ta' ġustizzja. Melkisedek jissemma ftit punti l-emmula u anke passing fil-Biblja. U ma naħseb hemm passaġġ partikolari fil-Lut numru 7 u jsir żball. Fejn għandna jisu introduzzjoni serti. Fil-fatt Melkisedek huwa karattru misterjuż ħafna, jidher ftit imma letteralment żewġ flus tlieta fil-ktieb tal-Ġenesi u allura fl-istorja ta' Abraham, x'kien għadu kif ġara Abraham il-kuġin tiegħu jew il-qarib tiegħu Lot kien ġie biex ngħidu hekk jisu maħtuf flimkien man-nies tiegħu. U Abraham Eżatt, kien ħajsir il-sir, bħalma kien jirġeb ħafna dak iż-żmien il-dinja kienet ħafna iktar wild milli nimmaġinawha aħna jew milli nafu għallum. U Abraham imur flimkien ma' nies tiegħu u jiġġieled ma' dawn is-slaten jew dawn ir-rulers li kienu ħatfu lil Lot u lill-familjari tiegħu u jġibu lura. U ġej lura jiltaqa' ma' din il-figura misterjuża ta' Melkisedek. U hemmhekk isir jisu exchange bejniethom, Melkisedek ibirku, Abraham jagħtih l-għexur, jiġifieri jisu 10 minn dak kollu li hu kellu, minn dak kollu li hu kien rebaħ anke f'dik il-battalja, u Melkisedek joffrilu ħobż u imbit li għalina diġà ma jisu prefiguration tal-Ewkaristija. Imma Melkisedek jibqa' dan il-figura misterjuża għax huwa kemm sultan u kif ukoll Assis, kif ukoll saċerdot, ma jerġax jitfaċċa biex ngħidu hekk fl-iskrittura, imma mbagħad jissemma u jingħata importanza kbira fil-ktieb tas-Salmi jerġa' jissemma u mbagħad jissemma ħafna kif qed fil-ktieb tal-Lut, fl-ittra lil-Lut, fejn għandna mbagħad fit-Testament il-Ġdid jiġifieri waħda mill-Epistoli fejn hemm kapitlu u iktar iddedikat lilu għax jibda jintuża biex ikun jisu xbija oħra ta' Kristu. U fl-istess ħin anke joħorġu l-karatteristiċi interessanti tiegħu. Naraw passaġġ żgħir biss mill-kapitlu 7 tal-ittra lil-Lut u jgħidilna hekk. Għax dan Melkisedek, sultan ta' Salem u Assis ta' Alla-Loli, x'kien Abraham kien ġej lura mix-xeba li kien tal-Islaten, ħareġ iltaqa' miegħu u bierku. Lilu imbagħad Abraham taħsem minn kollox bħala għexur. Isem Melkisedek ifisser l-ewwel sultan tal-ġustizzja, imbagħad sultan ta' Salem, jiġifieri sultan ta' Sliem. U jidher bla missier, bla om, bla nisel, jisu li għandu bidu u lanqas snin ta' ħajtu. Imma biex ikun jiġbaħ lill-liben ta' Alla jibqa' Assis għal dejjem. U hawnhekk naħseb nistgħu nieqfu l-passaġġ imma ovvjament ikompli jitkellem ħafna dwaru, imma Melkisedek kif qed ngħidu allura dan il-figura misterjuża li jintuża bħala xbija minn qabel ta' Ġesu dak li kellu jkun Ġesu, joħorġu dawn iż-żewġ realtajiet għax l-isem tiegħu Melkisedek, jekk naqsmu Melek Sedek, sultan tal-ġustizzja, għax Sedek hija righteousness, iktar milli forsi ġustizzja kif nasbu aħna. Imma mbagħad jgħidilna kien sultan ta' Salem u Salem huwa isem ta' post. Hawn min jgħid li jew hemm interpretazzjoni kienet Ġerusalemm qabel saret Ġerusalem. Il-kelma partikolari Salem anke bil-Malti Sliem. Sliem eżatt, bħalma hemm Shalom jew Salam bil-lingwi semitiċi l-oħrajn, waħda bil-Ludi u l-oħra bl-Arbi, l-eru huma hemmhekk. Wara dan il-bniedem jidher bħala sultan tal-ġustizzja, imma ġustizzja f'sens wiesa' ta' righteousness. King of righteousness u King of peace. Li huwa interessanti ħafna ovvjament huwa Ġesu u l-fedilament li mbagħad jgħixhom dawn ir-realtajiet b'mod perfett fil-ħajja tiegħu. U kif għandna niġu introdotti għalih fil-Ġenesi, sbażi it-titlu tiegħu ta' Sliem toħroġ għax anke meta Abraham u jitkellem ma' Slaten jkun għandu kif rebaħ ġlieda. Wara li terbaħ jaqsam ġid l-spoils of war. U l-fatt li kważi li offrilu li-ken l-ħobs u l-bit u anke bierku, għalli dik il-moment ta' rebħa li taqsam l-spoils of war.
f'barka. Eżattament. U hemmhekk ma l-ewwel jisik tara x-shift li huwa qed jibbuħda iktar għall-paċi milli li inti tifraħ fuq il-ġlied. Ekku għax il-ħobs u l-inbit f'dak il-kontest jisom jirrappreżentaw communion, jirrappreżentaw għaqda, rubija. Aħna din forsi ma nagħtux każ ma napprezzawx biżżejjed it-tesor anke li għandna fil-lingwa tagħna, fl-isim tagħna fil-Malti li jixbaħ lil dawn il-lingwi semitiċi. U allura anke pereżempju aħna l-kelma tqarbin, imma fl-eruq tagħha hemm ukoll il-kelma qrib jiġifieri tqarbin, tqarreb. Allura l-Ewkaristija għalina hija wkoll literalment bħal-Ingliż communion u holy communion, mela tqarbin għalina qed iqarribna lejn Alla. Melkisedek ovvjament qed nitkellmu dwar sekli kbar qabel Ġesu, imma fi xbija ta' dan il-ħobs u l-inbit li hu joffri f'dak il-moment qed jgħid issa nħallu l-vjolenza warajna, nħarsu l-qudiem lejn iktar komunjoni u lejn iktar paċi. F'dinja vjolenti kif kienet dak iż-żmien ovvjament, imma qisu qiegħed jittrasforma kif qed Debora flok id-dominanza, flok nieħdu gost sempliċement għax irbaħna, imma ejja issa nagħmlu passi qudiem. Li għandu wkoll huwa misterjuż għall-aħħar għax ma nafux eżatt jimkien huwa missieru, kien hemm istanti fejn qasitlek li għandu missier kważi. Ġifieri il-links anke ma' Kristu jisu din hemmhekk. Imma nara żbaljata li taħseb li jisu li Kristu jisu Melkisedek ġdid. Imma bad insejħulu precursor ta' Kristu. Forsi nistgħu nitkellmu naqra iktar fuq hekk. Il-fatt interessanti għax waħda mill-attakki u waħda mill-oġġezzjonijiet li anke l-lut ta' żmien Ġesu kellhom għal Ġesu bħala jisu dan is-saċerdot tal-Patt il-ġdid kienet għax huwa ma kienx mit-tribu ta' Levi. Għax huma biex ikunu assessin fit-tempju rridu jkunu mit-tribu ta' Levi. Imma bl-interpretazzjoni li tagħti anke l-ittra lill-lut, imma qed jikkwota anke minn wieħed mis-Salmi, jgħid imma dan huwa assis skont ordni saċerdotali iktar kmieni għax qabel ma nħoloq Levi għax Levi kien għadu għafadallu ġenerazzjoni sħaħ biex jitwieled ngħidu hekk għax Levi kien wieħed mill-ulied ta' Ġakob. Imma kien diġà hemm saċerdozju ta' Alla l-ħoli li huwa saċerdozju ta' Melkisedek u jgħidlek Ġesu dak huwa saċerdozju tiegħu mhux is-saċerdozju ta' Levi. Jiġifieri hemm saċerdozju kważi iktar primittiv, iktar qawwi, iktar awtentiku forsi. U għalhekk imbagħad Ġesu qisu jidħol fil-ordni u sintendi ovvjament Ġesu bħala element tal-aħħar bniedem he supersedes everything. Imma il-rabta ma' Melkisedek issir għal Ġesu proprju qisu biex tiġġustifika anke s-saċerdozju tiegħu x'jiġifieri s-saċerdozju by the way medjatur bejn Alla u l-bniedem. Jiġifieri hu dak li jirrappreżenta lilna quddiem Alla u lilna jwassilna l-barkiet ta' Alla. Issa Ġesu huwa Alla u bniedem mela jista' jagħmel dan il-bridge bejn Alla u l-bniedem bl-iktar mod perfett. U dik biex anka neslu iktar anka fil-righteousness, din il-ġustizzja li niddeskrivu, hija propju l-aqwa ħaġa. Ġifieri aħna meta nitkellmu dwar ġustizzja bħala virtu, mhux qed nitkellmu strict legalità li inti tagħmel it-tajjeb u ma tagħmilx il-ħażin. Li dik hija importanti, ovvjament hija l-bażi. Imma dik hija biss il-pedament tad-dar. Il-ġustizzja vera hija li inti jkun hemm ġustizzja, integrità fl-imġiba kollha tal-bniedem, jiġifieri għalhekk nippreferu kważi l-kelma righteousness. Jiġifieri li l-bniedem ikun orjentat lejn dak kollu li huwa tajjeb. U fil-verità meta inti tħares anke li s-simboli tal-ġustizzja hija waħda mill-iktar f'moħħna jgħidu għax għadhom jisawu anke llum il-ġurnata fil-qrati bħala s-sekolu il-mara li tkuni għamja fis-sens blindfolded biex xabla u bil-biżin fija. Nifhimha li taf inti tkun għamil fis-sens ta' m'għandux jaqsam jekk wieħed ikun Li ma ħares lejn ħadd biex ngħid. Eżatt, li allura ġustizzja hija equal fuq kulħadd. U li imma l-iktar ħaġa li toġobni huwa il-bilanċ. Li inti tiżen x'inhu tajjeb biex x'inhu ħażin il-konsegwenzi u tara f'eżatt is-sitwazzjoni as a whole. Tidher meta ngħidu tiżen is-sitwazzjoni tevalwa kważi. Jiena li anke tgħix il-ħajja tiegħek bħala f'ġustizzja
Għax mhux sempliċement tagħżel it-tajjeb mill-ħażin ma taraf ukoll l-azzjonijiet tiegħek kif ħajfettwaw u x'konsegwenzi kemm tajbin, kemm ħsiebna, kemm intix kont bihom, jew ta' mhix sens li s-soċjetà jkollha il-konsegwenzi fl-azzjonijiet. U allura anka fid-daw ta' dak li tkellimna dwar Mel-Kiese dak li joffri Hobson Bait biex issa l-Surja nħallu l-gwerra warajn nibdew inħarsu lejn dan il-bioloġi. Naraw ukoll il-ġustizzja bħala pedament essenzjali biex tinħoloq il-komunjoni fis-soċjetà. Ma jistax ikollna għaqda bejnietna, ma jistax ikollna ħbiberija bejnietna, ma jistax ikollna ħajja komunitarja bejnietna bħala soċjetà jekk ma jkunx hemm fil-qofol tagħha il-ġustizzja. Ġifieri li l-iktar mod ċod forsi li kulħadd jieħu dak li huwa dritt tiegħu, kulħadd jieħu dak li ħaqu, imma b'mod iktar wiesa' minn hekk li verament anke bħalma nispjegaw illum il-ġustizzja li tinkludi aspetti bħal huma l-ugwaljanza, l-ekwità u dan l-affarijiet kollha. Mela inti qed titkellem dwar li kulħadd ikollu anke l-potenzjal biex jgħix il-mod sħiħ il-kwalitajiet tiegħu, is-sejħa tiegħu jew tagħha, jiġifieri dik importanti ħafna. Jiena meta naħseb fil-ġustizzja, imma kif qed il-konsegwenzi, awtomatikament immur għal Peter Parker, Spider-Man, fil-kwot li anke min ma qatt ma ra jew qatt ma qara comics ta' Spider-Man, il-frażi with great power comes great responsibility tiġi f'moħħok, hija xi ħaġa li kulħadd jafhom. Imma hija interessanti kif fl-ewwel rendition ta' Spider-Man fis-sinema, jew niftakar meta ħarġet fit-trailer fis-sinema jiena verament l-istina dinja ħajbdew jagħmlu comics fis-sinema, kienet xi ħaġa kbira għax minn Spider-Man beda assaġġ proprja il-boom tal-comics se ngħidu hekk. Imma li għandu sabiħ li Spider-Man huwa wkoll differenti minn comics oħrajn li huwa iż-żagħżugħ. Dan iż-żagħżugħ li għaddej tiġamni ħafna tibdil u l-esperjenzi ta' żagħżugħ. Anke ġast l-esperjenza ormonali, id-dinja qiegħda tinbidel, inti qed tinbidel, tħoss ġibdiet, tħoss tiffaċċja realtajiet, challenges, eċetera, li meta tkun tfal nistaħlhom. Anke relazzjonijiet tiegħek ma' sħabek stess fl-iskola stess tinbidel għax inti stess qed tinbidel anke b'sens ta' mentali wkoll. U allura naraw fil-filmat li qegħdin naraw bħalissa qed jipprova jifhem il-kapaċitajiet ġodda li għandu u ħajprova jara jistax jisfrutta u biex jieħu xi ħaġa tal-flus. Hija metafora hija s-sożija wkoll fiha nfisha il-bidliet fiżiċi li saħħu fina. Kemm subinhom bniet biex ngħidu hekk jiġifieri jkun hemm aspetti li inti tista' tisfrutthom fik innifsek u possibilità anke li tisfrutthom fl-oħrajn. Il-possibilità anke li inti forsi tibda tagħla ċertu flus għax forsi tibda tagħmel ċertu xogħlijiet jew hekk. Allura dik il-bidla f'Peter li ovvjament hija fuq livell ta' supereroj imma tirrifletti bidliet li kull adolescenti u kull żagħżugħ jgħaddu minnhom f'dik il-fażi ta' ħajjithom u allura aħna kif ħanużawhom issa. U għalhekk jiena dija Peter Parker u anke b'dan il-mod kif inhu kif jintwera f'dawn il-films ta' Sam Raimi bħala direttur huwa reali ħafna għax hu stess jgħaddi minn proċess ta' maturazzjoni li m'għandniex superhero preżentat lest perfett bla difetti eċetera, imma hu stess jagħmel żbalji anke li jiswew ħafna imma fl-istess ħin li mbagħad jgħinuh fil-maturazzjoni tiegħu. Fil-fatt naraw anke dak il-proċess anke meta mhux qed jiġġieled mhux supervillain. Biss din il-konverzazzjoni li għad kollu mal-mazziju fil-karozza ġiet frott tal-azzjonijiet tiegħu l-iskola. Meta dan il-bullying li jinkollu kien idejb u jgħidu u jimmaltrattaħ, issa li kellu saħħa Peter iddeċida li jiġġieled lura. Remember, with great power comes great responsibility. U hawnhekk twassal għall-frażi famuża eżattament. With great power comes great responsibility. Imma żatti qabel kif għadu kemm kif issa jgħid tieħu jgħidlu mhux għax inti tista' tiġġieled għandek għalfejn tiġġieled jew għandek id-dritt li tiġġieled. Mhux għax inti anke
għandek qawwa biżżejjed li tista' tiddomina lill-oħrajn, ifisser li għandek dritt tiddomina lill-oħrajn. Ġifieri anke il-ġustizzja reali, din ir-righteousness anke tinvolvi wkoll, tinkludi wkoll il-virtu tar-restraint. Jiena kapaċi u rajnija f'virtujiet oħrajn, li naraw f'virtujiet oħrajn, li inti kapaċi taġixxi imma hemm ukoll lerf li inti kapaċi żomm idek lura u tagħmel pass differenti jekk hemm bżonn. Now get out of here. $100. The ad said 3,000. Well, check it again, webhead. It said $3,000 for 3 minutes, and you pinned them in 2. For that, I give you 100, and you're lucky to get that. I need that money. I missed the part where that's my problem. Hey! Stop that guy! Stop him! He's got my money! Thanks. What the hell's the matter with you? You let him go! Cut him off in the lobby and call the cops! You could have taken that guy apart. Now he's gonna get away with my money. I missed the part where that's my problem. U allura, f'term ta' ftit sigħat ta' tifel, il-crash course tiegħu kienet li mela mhux kan għandi saħħa malfejn nużar, għandi qabilta irid naraf meta nuża u meta le. Il-ġustizzja li ifhem, mhux għajna sinna mhux eżatt il-billienti ta' timur. Inti timxi għajna sinna imma jista' jkollok bħal ma jara Peter fil-każ tiegħu stess fil-qtil ta' Uncle Ben, imma jara li mhijiex suffiċenti dik għal-liġi, irid ikun hemm liġi aqwa, irid ikun hemm liġi iktar profonda fejn inti verament tfittex il-ġid iktar wiesa u allura li timxi ma' ngħinu sinna jista' jkollha konsegwenzi gravi ħafna iktar il-qudiem. U jekk imbagħad iddaħħal ukoll l-emozjoni bejn issa tjara li l-tiegħu ħadd imut u dan ħajmur għalih, għalkemm hija iktar diffiċli biex inqu jkun ġust ma' dan milli xi ta' faċli jaqbad u juża l-abiltajiet tiegħu biex jieħu l-ġustizzja f'idejh. U fil-fatt qisu l-ewwel istinkt tiegħu jkun il-vjolenza, il-revenge li tpattija allura qisu l-viġilantizmu. U hija proċess ta' fejqan u proċess ta' maturazzjoni li hu mbagħad jaraf kif verament japplika il-kliem ta' Uncle Ben with great power comes great responsibility. Li għandna sabiħu bad ovvjament dawn it-tip ta' karattri ta' ġustizzja narawhom f'diversi aspetti. Jekk aħna ħanieħdu l-Melkisedek li tifakkarna fi Kristu, jekk nagħmlu pereżempju C.S. Lewis f'Narnia li prattikament kienet il-mod tiegħu kif to reimagine the Bible in a book, hija Narnia. Mod partikolari fil-personaġġ ta' Aslan. Dan l-jum li fid-dinja ta' Narnia li hija biex ngħidu hekk illum nitkellmu dwar alternate universe ħaġa. Fid-dinja ta' Narnia, fl-univers ta' Narnia, Aslan huwa Ġesu, hija ċarissima. U hemm mument partikolari fejn Aslan dan l-jum nobli li għandu qawwa kbira, imma ikun hemm mument fejn hu bħal Ġesu jagħti ħajtu għal xi ħadd. Ovvjament Ġesu jagħti ħajtu għal-nedmin kollha, għal-nedmin kollha. Imma fil-każ ta' Narnia, Aslan jieħu l-post ta' dan it-tifel li kien daħal taħt l-influenza ta' din is-Saħħara, il-Reġina, u allura Aslan jieħu l-post tiegħu u joffrilu l-Ġesu sagrifiċċju. U toħroġ il-priesthood li għandna il-bridge. Eżattament. U li hemm xi ħaġa qawwija ħafna imma li meta din is-Saħħara taħseb li rebħet, imma fil-fatt imbagħad u allura toqgħod u taċċetta li tagħmel dan is-sagrifiċċju ta' Aslan, imma mbagħad Aslan xorta waħda joħroġ rebbi, jiġifieri mill-ġdid hija l-istorja, u jitkellem dwar a deeper magic. Jiġifieri fid-dinja ta' Narnia il-maġija qisha l-providenza li tmexxi kollox u allura hemmhekk għandek ġustizzja aqwa. Ġifieri mhijiex l-ġustizzja għax jiena rrid nieħu il-pound of flesh, jiena rrid nieħu dak li huwa dritt tiegħi bħalma qalet din ir-reġina, imma
li għasna njuri li hemm ġustizzja għali tinkludi fija aspetti ta' ħniena, aspetti ta' sakrifiċċju, aspetti ta' mħabba u kompassjoni. Li l-ġustizzja vera hija xi ħaġa kbira ħafna, mhijiex biss nerġgħu ngħidu nieħu kulħadd jieħu dak li huwa bid-dritt tiegħu. Ġifieri naħseb f'C.S. Lewis li ovvjament kien kittieb ta' sensibilitajiet profondi insara, toħroġ ħafna din ir-realtà. Batem storja oħra li kulħadd jafa l-ġurnata Harry Potter fejn li Rowling kważi jista' xi kultant jakkużawha li fil-karattru ta' Dumbledore kreat Gandalf ieħor. Naraw similitajiet ukoll għax Dumbledore għalkemm huwa wkoll bħala leader imma huwa guide ukoll ta' Harry u tal-iskola kollha as-saġġ. Imma naraw ukoll priestly figure fih innifsu wkoll. U ħafna drabi l-aqwa quotes li hemm ta' Harry Potter joħorġu minn fommu. U mod partikolari fuq il-ġustizzja. Meta nżommu f'moħħna li dan għadda minn gwerer differenti u anke hu għadda minn battalji fejn da jitqies bħala wieħed mill-iktar wizards b'saħħithom fid-dinja ta' Harry Potter, għandu kemm jara kemm ikollu restrain biex anka ma jieħux over il-soċjetà, imma ħajs lura biex ikabbar u jifforma il-wizards tal-futur. Dejjem isom rwoli jisu tal-gwida. Eżatt. Li jgħin l-oħrajn joħorġu l-potenzjal tagħhom. U li hija interessanti fil-ktieb ir-raba' filmejn li Critical Plate of Fire, verament li l-aħħar. Hawnhekk naraw li fil-istorja ta' Harry Potter hemm shift fil-li kien istorja ta' tfal, lider innoċenti fil-ewwel istanti tal-films mill-ewwel sa' tliet wieħed, ma f'raba' wieħed itqal shift u għatturik li ġejja gwerra. U hawnhekk fil-ftit tal-istant Harry raġara jsieħbu jmut, ġifieri raġel taqqa mal-mewt. U Dumbledore qiegħed jippreparah li ġejjin żminijiet koroħ. Imma wieħed irid jipprepara ruħu għal tip ta' azzjonijiet importanti li jrid jieħu. Għax iż-żminijiet diffiċli vera aħna nistgħu ngħidu għax il-ġustizzja u nkunu ta' fejn faċli noqogħdu nitkellmu b'dan il-mod u ngħidu xi huwa tajjeb li tagħmel hekk u mhux hekk. Imma xi kultant mhijiex faċli. U allura xi kultant kważi l-għażla ma tkunx xi hu tajjeb li nagħmlu xi ħażin. Ma xi lest li nagħmlu mhix lest, xi l-iktar faċli li nagħmel. U l-iktar azzjoni faċli hija l-iktar azzjoni ġusta li għandi nagħmel. U propju f'dan istant qiegħed jippreparaw hekk ukoll. No spell can reawaken the dead, Harry. I trust you know that. Dark and difficult times lie ahead. Soon we must all face the choice between what is right and what is easy. But remember this. You have friends here. You're not alone. U allura toħroġ aspetti oħra ta' ġustizzja li qegħdin insemmu li mhux neċessarjament dan is-sitwazzjoni tkun faċli relazzjoni ġustizzja. Jiena waħda mill-aspetti ta' ġustizzja li dejjem tużobni u nieħu din id-definition minn C.S. Lewis li ġista semmejna hija marbuta mal-integrità. Jiġifieri inti tagħmel it-tajjeb u jgħid integrity means doing the right thing even when no one is looking. Jiġifieri mhux sempliċement nagħmilha għax obbligat mill-liġi għax hemm pulizija ħares ma nispidi għax hemm l-speed camera. Imma għax hija l-ħaġa tajba li jiena għandi nagħmilha jew hija ħaġa ħażina li jiena qiegħda fin-natura tiegħi li jiena ma nagħmilx għax il-ħażina mhux għax hemm xi ħadd iħares. U naħseb li dik hija qisu torbod dawn il-karattri flimkien l-integrità li hija l-ġustizzja kif tinħex fil-ħajja ta' kull persuna.
Mela, kiena ħafna xnejdu dan l-episodju minkejja li Melkisedek huwa figura kważi moħbija, misterjuża, imma mbagħad il-karatteristiċi li aħna sibna fih, il-sitem joħorġu f'karatteri ħafna oħrajn fil-bidja, imma joħorġu wkoll ħafna fiċ-ċinema, u allura kiena ħafna xnejdu ma nitgħu li dan ukoll joffri ħafna food for thought għal dak li qegħdin segwuna f'dawn il-programmi. U allura anka biex inkomplu mhux biss dak li aħna naraw u nosservaw u napprezzaw fil-karattri skritturali tal-letteratura u tal-films imma wkoll biex nippruvaw ngħixu ma'. Jgħadi wara Vejjer. Jiena Father Brendan, inselmu.